Il-kap nazzjonalista Adrian Delija mar fuq ir-radju tal-Partit Nazzjonalista biex ikompli kritika l-budget li ġie ppreżentat għas-sena li ġejja. Budget li skont Adrian Delija jagħti xi ħaġa żgħira lin-nies. Ujtihom xi ħaġa żgħira. Law. Din id-dikjerazzjoni saret f'kuntest li fost l-oħrajn għal 5 darba konsekuttiva il-pensjonanti kollha se jgawdu minn żieda fil-pensjoni. Il-ħaddiema se jirċievu bonus addizzjonali, se jkun hemm tnaqqis fir-rata ta' taxxa tal-overtime u l-persuni b'diżabilità severa se jirċievu l-ekwivalenti tal-paga minima nazzjonali. Fuq ir-radju il-kap tal-Oppożizzjoni ħambaq kemm felaħ quddiem it-tielet budget bla taxxi mhux biss ma ġerraħx dan, iżda anki prova jitfa' id-dubi. Jekk għandna budget bla taxxi, għalfej għandna nikkritikaw dan il-budget, għalfej qed ngħidulu bla pjan. Mhux laqwa li m'hemmx taxxi ġodda, mhux laqwa li n-nies mhux qed nabbulhom piżijiet ġodda. Again, din hija klixxe, din hija kelma li ngħidu. F'dadija negattiva Delija mar pass aktar minn dak li qalet Kristi De Bono li saħqet li l-gvern huwa iffortunat għaliex l-ekonomija sejra tajjeb. Ma jafx kif ħajkabbar l-ekonomija. Din id-dikjerazzjoni surreali saret fl-isfond li l-ekonomija qiegħda tikber b'mod robust u pajjiżna qiegħed jirreġistra surplus wieħed wara l-ieħor. Delija anki kritika kull settur fosthom is-settur tal-edukazzjoni u s-settur tas-saħħa. Quddiem il-miżura illi għodda tat-tablets issa se tidħol anki fl-iskejjel sekondarji l-investimenti f'workshops u klassijiet ġodda għal suġġetti oħra fosthom dawk vokazzjonali u anki operazzjonijiet li qed isiru fl-Isptar Mater Dei frott l-investiment fl-apparat mediku Delija għal hekk. Fejn hu l-investiment? Xi ħadd jiġi jgħid lili fejn hu l-investiment? Intant ixxejjen dik id-dikjerazzjoni ta' Adrian Delija dwar l-investiment hemm statistika tal-Malt Enterprise li matul is-sena li għaddiet Malta attirat investiment ta' 170 miljun euro u matul 3 snin se jinħolqu 1700 post tax-xogħol ieħor. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.